Fi żmien fejn il-kap tal-Fond Monetarju Internazzjonali Christine Lagarde wissiet dwar kemm wieħed m'għandux jistenna xi tkabbir sinifikanti fl-ekonomiji madwar id-dinja, matul l-2016 it-tbassir għal Malta qed ikun differenti. Il-Bank Ċentrali ta' Malta fl-aħħar rapport ekonomiku tiegħu qed ibassar li din is-sena l-ekonomija ta' pajjiżna se tikber bi 3.4%. Ta' min jinnota li sa Ġunju li għadda il-Bank Ċentrali kien qiegħed ibassar tkabbir ekonomiku ta' 3% għall-2016. Dan ifisser li f'inqas minn 6 xhur l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali ħassew li għandhom jollu tbassir tagħhom b'0.4 perċentwali aktar. Din ir-reviżjoni ma hijiex l-ewwel waħda li kellhom jagħmlu l-esperti tal-Bank Ċentrali. Fir-rapport annwali maħruġ f'April tal-2015, it-tkabbir ekonomiku għall-2015 kien imbassar li ser ikun ta' 3.4%. Figuri maħruġa l-ewwel 3 kwarti tal-2015 jindikaw tkabbir ta' 5.5%. Intant fir-rapport tagħhom l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali taw diversi raġunijiet għalfejn irrevedew il-fuq it-tbassir tagħhom għal din is-sena. Fost oħrajn hemm tkabbir li mistenni fl-impjiegi u l-konsum privat anka riżultat ta' tnaqqis fit-taxxa ta' dħul. U annotat ukoll il-proġett tal-Power Station tal-Gass u iż-żieda li mistennija fl-esportazzjoni li kollha effett ukoll fuq l-ekonomija. Jerġa' jissemma l-impatt pożittiv fuq il-kompetittività dovut għat-traħis tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma l-industrija. Ir-reviżjoni l fuq fit-tbassir tal-Bank Ċentrali huwa konferma oħra tas-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna. Fil-waqt li laqa din ir-reviżjoni, il-Gvern saħaq li fadal aktar xi jsir biex pajjiżna jilħaq il-potenzjal sħiħ tiegħu. Għalhekk li fix-xhur li ġejjin se jiżdied l-impenn biex jiġi attirat aktar investiment f'pajjiżna u biex ikompli jitjieb il-poter tal-akkwist tal-familji tagħna.